Madwar 60% tal-persuni li jiżviluppaw il-kanċer tal-musrana l-kbira imutu f'każ li l-kanċer ma jinqabadx fi stadju bikri. F'Malta, kull sena jinstabu fuq medja ta' 270 każ ta' kanċer fil-musrana, kanċer li hu t-tieni l-aktar komuni fil-Gżejjer Maltin. Permezz ta' test sempliċi li jista' jsir id-dar, persuni ta' bejn il-55 sena u d-69 sena jistgħu japplikaw għal screening b'xejn li jaf isalvalhom ħajjithom minn dan il-kanċer li hu qattil jekk ma jkunx ittrattat fil-ħin. Fix-xahar iddedikat għall kura u l-prevenzjoni tal-kanċer tal-musrana, tnediet kampanja għall-iscreening tal-musrana l-kbira biex aktar persuni jagħmlu dan it-test li jsir fil-privatezza tad-dar u wara jintbagħat għal analiżi fil-laboratorju. F'każ li jinstabu xi traċċi ta' demm, il-persuna tintalab tagħmel aktar testijiet. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar li matul il-kampanja se jinbagħtu stediniet biex jagħmlu screening tal-musrana b'xejn. Qal li fil-kampanja li tnediet fl-aħħar snin, 31,000 ruħ irċevew l-istedina u kienu 55% li laqgħuha. Qal li madwar 700 persuna issejħu għal aktar stħarriġ fejn fosthom instab li kien hemm 33 każ ġdid ta' kanċer fil-musrana. Il-prevenzjoni hija l-iżgħat ħaġa importanti, ġifieri aħna qegħdin nagħmlu programmi mas-sindki u mal-kunsilli biex kemm jista' jkun wieħed jagħmel għażliet tajbin f'ħajtu ħalli jipprevenih. Però sfortunatament xorta jkollna każijiet kull sena, jkollna xi 270 każ ġdid ta' kanċer tal-musrana fis-sena. U allura importanti li nabduhom kmieni. Din is-sena wessajna l-screening tal-kanċer tal-musrana minn persuni ta' 55 sena sa' persuni ta' 69 sena. U allura l-appell tiegħi hu li dawk il-persuni li jirċievu l-invit biex jagħmlu dat test jilqgħu jagħmluh ħalli kemm jista' jkun innaqsu r-riskju ta' kanser fil-musrana kbira. Tħabbar ukoll li matul ix-xahar il-membri taċ-ċentru nazzjonali tal-iscreening se jżuru bosta ċentri tas-saħħa biex iqassmu fuljett ta' informazzjoni dwar l-importanza tat-test li saħansitra jkun hemm min jarmih waqt li oħrajn jibżgħu jagħmluh għax forsi jinstab il-kanċer. Appella biex aktar persuni ħarsu saħħithom permezz ta' eżerċizzju regolari u għażla ta' ikel aħjar għal saħħithom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.